Wara nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern, il-Partit Nazzjonalista ħass il-ħtieġa li jippreżenta mozzjoni permezz tal-kunsillieri lokali tiegħu sabiex isir studju ta' carrying capacity bilan illi l-poplu Malti Wawċi jgħix ħajja ta' kwalità fil-lokalitajiet. Dan kien spjegat f'konferenza tal-aħbarijiet illi saret il-ħamis filgħodu fis-Swieqi, indirizzata mill-President Kulleġġ Kunsilliera Liam Xiberras, is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat u d-Direttur tal-Kunsilliera Lokali tal-Partit Nazzjonalista Emvin Bartolo. Il-carrying capacity għandu jwassal sabiex wieħed jara l-ħtiġijiet differenti ta' kull lokalità u li jkun imħallas mill-Gvern ċentrali minħabba nuqqas ta' fondi li għandhom il-kunsilli lokali. Dan kollu bilan illi lokalitajiet ma jesperjenzawx ġenerazzjoni ta' skart illi l-iskeda ma tlaħħaqx miegħu, tuħ ta' dawl għal żmien twil u drenaġġ illi jfur fil-bajjiet. L-iskop tal-mozzjoni tal-carrying capacity huwa li jsir assessjar ta' x'għandu l-lokalità u assessjar lejn fejn irridu nieħdu l-lokalità. Minn kull aspett, attività kummerċjali, attività turistika u attività ta' kull żvilupp. Sabiex ma jkonniex eżempju bħal drenaġġ li jfuru, ġranet illi id-dawl jinqata fis-sjuf sfortunatament u jbagħat ir-resident. Noel Muscat semma l-fatt li l-lokalità ta' Swieqi hija waħda mill-aktar lokalitajiet illi teħtieġ li jsir studju bħal dan. Wis aktar wara li l-Gvern injora l-appelli tal-Kunsill Lokali sabiex tittieħed azzjoni. Dan minħabba l-fatt li l-lokalità ta' Swieqi qed tesperjenza kriżi. Huwa spjega li minkejja li din il-lokalità għandha priority residential areas, ċoe toroq illi wieħed ma jistax jiftaħ biżniss fihom, l-MTA qed toħroġ permessi u liċenzji li jippermettu shortlets ta' appartamenti illi huwa negozju fih innifsu. Għal daqstant dan qed isarraf fi skart li jinħareġ bla doċċ traffiku eżaġerat fit-toroq. Fejn spjega wkoll li l-Kunsill Lokali ta' Swieqi ikkomunika mal-awtorità tal-ippjanar sabiex iwettaq studju simili ta' carrying capacity 3 darbiet sa mill-elezzjonijiet ta' Ġunju tal-2024. Iżda dawn l-appelli ġew injorati. Is-Sindku spjega li lokalitajiet li m'għandhomx spazju miftuħa huma lokalitajiet li m'għandhomx futur u għal daqstant appella sabiex il-Gvern jisma' l-karba tal-poplu illi lokalitajiet mhux qed jifilħu aktar. Lokalità li m'għandix spazji miftuħa, m'għandix futur. U ma nistgħux nibqgħu nkabru, nżidu fuq naħa imma ma npattux fuq in-naħa l-oħra. U għalhekk aħna qegħdin nitolbu lill-Gvern li jagħti kasna jismana u nittieħed azzjoni biex il-futur ta' din il-lokalità jkun aħjar milli huwa llum. Min-naħa tiegħu Emvin Bartolo spjega kif dan l-eżerċizzju qed isir propju wara li l-Gvern tal-Labor ma ħax azzjoni u ma semax il-karba taċ-ċittadini li qed jaffaċċjaw diversi diffikultajiet minħabba l-infrastruttura ta' pajjiżna ma jiflaħx għal aktar żieda ta' persuni fil-lokalitajiet. Min-naħa tiegħu huwa spjega wkoll li diġà huma diversi l-kunsilli lokali li adottaw din il-mozzjoni sabiex isir studju ta' carrying capacity fosthom Marsa Skala u Swieqi. Għandna numru ta' kunsilli illi diġà iddiskutew din il-mozzjoni u għaddew għandna kunsilli anke fejn b'maturità politika rrid ngħid ma niddejjaqx naċċenna illi anke maturità politika min-naħa tal-kunsilliera tal-Partit Laburista qablu ma' din il-mozzjoni u qegħdin jivvutaw favur tagħha. Propja sena ilu l-Partit Nazzjonalista preżenta programm elettorali għal kull lokalità. Bil-proposta prinċipali ta' dan il-programm ikun dak ta' studju ta' carrying capacity.